al kap tal-oppozizjoni Simon Buzuttil sar skandlu li ministru jimpja għamijaw persuni ta' fiduċja. Iżda wieħed mill-eks ministri u l-lum shadow minister tiegħu George Policino sal-ħar elezzjoni ġenerali kellu mpja għatimijaw u u persuna ta' fiduċja. Bejni tom swew li l-pajiz miljun euro. Il-gazzetta kol iżvela li 18 il-persuna ta' fiduċja kienu impjegati fis-Segretarjat privat ta' Policino is salarji bis ta' segretarjat privat ta' George Policino kienu jvarjaw minn 14.000 għal 30.000 euro. Dan flimkien ma' diversi allowances. Ironikament, wahda mill persuni ta' fiduċja fl staff privat li George Policino kellu bħala ministru wara l aħħar elezzjoni intazlet minn Simon Buzuttil stess biex tkun is segretarja privata tijaw. Min barra l-membri tal istaff tijaw, George Policino mpiegaw kol ma' 23 konsulent li kollha kellhom kontratti ta' persuni ta' fiduċja. Dan biħlasijiet li varjaw b'kas minnom jilħa is-7.000 euro fi xar. Ta' is semmi li fil-lista tal persuni ta' fiduċja li kienu jaħtmu ma' Gjorġ Policino kienem ċensu li għadu sal-lum deputat ta' sajmin Busuttil. ċensu bħala ċermen tal-BICC kellu ħlas ta' kważi 30.000 euro karotza u mobile.